Tabret il-mewt ta' deputat nazzjonista Robert Arrigo fleta ta' 67 sena. Robert Arrigo li tilef il-battalja mal-marda tal-kanċer ħala jibku t-telfa tiegħu lill-martu Marina u liż-żewġ uliedu Alan u Andrew. Huwa kien ilu membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista mill-2003. Il-Prim Ministru Roberta Bela kien fost tal-ewwel li sellem il-memorja ta' Robert Arrigo u għad kummenti li ta' lill-ġurnalisti ħabbar li se jkun qed jipproponi li Arrigo jiġi dekorat f'jum ir-Repubblika li jmiss. Nagħti l-kondoljanzi tiegħi lill-familja tal-ħabib tiegħi, Robert Arrigo, nur is-soba tiegħi għal-mewta tiegħu għandna ħbib għal-żmien twil issa. Bniedem li nista' niddeskrivih bħala li ta' kontribut kbir fis-settur sportiv, fis-settur soċjali, fis-settur tat-turizmu, naturalment, fis-settur tal-politika bil-mod jew kif kien kapaċi jwassal il-messaġġ u kemm kien dejjem viċin in-nies u għalhekk se nkun qed nipproponi naf li ma kienx iħobb it-titli għaliex spiss konna nitkellmu dwaru dal-punt imma se nipproponi li fjum ir-Repubblika jiġi dekorat. L-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ukoll selmet il-memorja ta' membru tagħha. Fil-fatt is-seduta parlamentari ta' tlieta filgħaxija kienet iddedikata biex tingħata tislima lill-memorja ta' Robert Arrigo u ġiet aġġornata kmieni b'rispett lejh wara qbil bejn iż-żewġ naħħat. Il-Prim Ministru Robert Abela deskriva lil Arrigo bħala ġentlhom u li f'ħajtu ta' kontribut kbir lis-soċjetà f'diversi joqsma u għal m'hemmx dubju li fil-Parlament se tinħass it-telfa tiegħu. Ftit ta' xhur ilu konna nafu li saħħtu bdiet sejra lura u niftakarni nitkellmu dwar is-sajf, għalli da s-sajf għalija jfisser kiemu. U kont nipprova ninkoraġġih b'dak li kellu jiġri għas-sajf illi ġej. Però qatt ma qata' qalbu u dejjem kien jgħidli li dak l-għand inqelbu. U bdejna nitkellmu dwar Diċembru. Diċembru kienet tfisser għalih data importanti ħafna. Il-50 anniversarju tiegħu fit-turizmu. L-Speaker tal-Kamra tal-Rappreżentanti Angelo Farrugia iddeskriva li Robert Arrigo bħala persuna pożittiva, rimarka li ħabbitu Malta kollha u li qatt ma waqaf jagħmel il-ġitu l-ħajtu. Minħa tiegħu il-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech irringrazzja lil Robert Arrigo għas-sagrifiċċju u l-ħidma tiegħu fil-Partit Nazzjonalista. Wara d-diskors id-deputati kollha qamu bil-wieqfa u osservaw minuta silenzju. Robert Arrigo beda l-karriera politika tiegħu fl-1994 meta ġie elett bħala l-ewwel sindku ta' Taslima u ġie konfermat f'din il-kariga fl-elezzjonijiet tal-1997 tas-sen 2000 u tal-2003. Fl-elezzjoni ġenerali tal-2003, Arrigo ġie elett għall-ewwel darba fil-Parlament u baqa' jiġi elett f'kull elezzjoni sadik ta' Marzu li għadda. Wara l-elezzjoni ġenerali tal-2017, Robert Arrigo ġie elett viċi kap tal-Partit Nazzjonalista responsabbli mill-ħidma tal-partit, kariga li baqa' jokkupa sa tmiem tat-terminu aktar kmieni din is-sena. Fil-Kamra tal-Rappreżentanti Robert Arrigo kellu bosta kariki u kien il-kellim tal-Oppożizzjoni dwar it-turizmu. Minn barra fil-politika Arrigo ħadem ħafna fis-settur turistiku għal kważi 50 sena. Minħa l-oħra 12 sena sħaħ kien il-President ta' Slima Wanderers FC u kien ukoll il-Viċi President ta' Neptunes WPS. Intant il-President ta' Malta George Vella għalli jinsab imniket bl-aħbar tal-mewt ta' Robert Arrigo wassal il-kondoljanzi u l-faraċ lill-qraba. Il-Partit Laburista fistqarrija wassal il-kondoljanzi sinċira tiegħu lill-qraba ta' Robert Arrigo u għalli se jibqa' mfakkar għall-kontribut kbir tiegħu fis-soċjetà fl-oqsma politiċi, soċjali u sportivi. Barra minn hekk sellmu wkoll il-memorja ta' Arrigo kemm il-Partit Nazzjonalista kif ukoll bosta assoċjazzjonijiet oħrajn fosthom l-Assoċjazzjoni Maltija għall-Futbol u l-Assoċjazzjoni tal-Lukandiera u r-Ristoranti.